Fit-tbassir ekonomiku għar-rebbija, il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li din is-sena l-ekonomija Maltija se tirreġistra l-akbar tkabbir fost l-ekonomiji kollha tal-pajjiżi Ewropej. L-esperti tal-Kummissjoni qed jantiċipaw li din is-sena l-ġid nazzjonali ta' pajjiżna se jikber b'5.5%. Din ir-rata hija kważi 1.5% aktar minn dik imbassra l-Polonja, it-tieni pajjiż bl-akbar tkabbir wara Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din kienet it-tieni darba f'6 xhur li l-esperti tal-Kummissjoni ħassew li kellhom jirrevedu l fuq il-prospetti ekonomiċi ta' pajjiżna. Fil-fatt fit-tbassir tagħha l-ħarifa, l-esperti tal-Kummissjoni kienu bassru tkabbir ta' 4.9% iżda revedewh il fuq għal 5.2%. L-istess għamlu issa meta revedewh għal 5.5%. Ifisser dak li qed nagħmlu flimkien bħala pajjiż qed jirnexxi għaliex qegħdin naħdmu biex it-tkabbir ekonomiku jkompli jiġi sostnut permezz ta' aktar deċiżjonijiet, u mbagħad aħna bħala gvern iridu naraw li dan il-ġid ikompli jasal għand kulħadd. Dwar il-qasam tax-xogħol, il-Kummissjoni qed tbassar ukoll li Malta se jkollha l-ogħla tkabbir fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, ir-rata ta' tkabbir fl-impjiegi f'Malta mistennija tkun kważi 1% aktar mill-Lussemburgu, il-pajjiż bit-tieni l-ogħla żieda fl-impjiegi. Fi stqarrija l-Gvern qal li kontra dak li jsostnu xi wħud li f'pajjiżna u nafsa fitħul minħabba l-għoli tal-ħajja, ir-rapport tal-Kummissjoni jgħid li se jkollna tkabbir b'saħħtu fir-rata tal-impjiegi b'għoli tal-ħajja moderat. Jgħid ukoll li l-paga medja f'Malta se tkun tiebed b'1% jew bi kważi id-doppju ta' tkabbir mistenni fiż-żona euro. Ninsab sodisfatt ukoll li għandna konferma li l-pagi tal-Maltin u l-Awċin se jkomplu jissaħħu. Fil-waqt illi meta mqabbla ma' pajjiżi oħra Ewropej, iż-żieda fl-għoli tal-ħajja hija waħda skont il-Kummissjoni Ewropea moderata. Għas-snin li ġejjin, il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar ukoll żieda qawwija fl-investiment b'10% din is-sena u 8% s-sena d-dieħla. Dan imqabbel ma' żieda medja ta' 2.4% bejn l-1998 u l-2013. Dan mistenni li jkun parzjalment dovut għal nefqa kapitali tal-Gvern. Minkejja din l-ispiża, l-esperti Ewropej qalu ukoll li l-finanzi tal-Gvern xorta se jirreġistraw surplus ta' madwar 1%. Fil-fatt dan mistenni jkun it-tielet l-akbar fost il-pajjiżi Ewropej. Il-Prim Ministru sostna li l-Kummissjoni Ewropea qed mill-ġdid tikkonferma li l-ekonomija Maltija se tkun l-aktar ekonomija li se tkun qed tikber fil-waqt li pajjiżi oħra mhux se jkunu mexjin bl-istess ritmu. Biex inkomplu naħdmu ħalli Malta tkun aktar suċċess u flimkien naslu f'tragwardi u f'destinazzjonijiet li sallum il-ġurnata qatt ma konna ħlomna bihom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.